f'nofs il-lej, fil-palazz fejn naħdmu u ġat waħda tinkiter li gerxet il-kolla, sa anka lil-pejxu. Is-sinjura qamet ħanxar għax l-istatwa li kellha għebet. Ir-rid sartu antika u rid tal-familja qalet. Jien ma nafx tarala. Tixxammu, rata mqaret. Kont qed ngħidilkom, għax dil-koka qasmet li qalbi bir-riħa. Anka Bertu l-porter sparixxa. Fejn maru ġej lura jien ma nafx u kolli nammetti għalhekk għandi naqadiqa. Insomma, tkunu raw, għaddu, niftuħ dejjem il-bib u kif tkunu magħna naqraw xi ktieb. Wieħed isbaħ mill-ieħor hawn ġew. L-ewwel l-istatwa, issa l-ġardinar. U tafx ġardinaru? Aħjar semmewh Skartizzu għax ħlif jissendika u jarrex lawnu lin ma jagħmilx. Ara żur ħanibda naqra ftit. Il-5 sensi tiegħi. Jiena nara lili nnifsi fil-mera. Jiena nara lil Skartizzu jissendika. Jiena nħoss l-ilma fuq il-ġilda tiegħi. Jiena nħoss it-trab fuq l-amara. Jien nisma' la safar jannu. Jien nisma' imma l-barmil ta' Skartizza jew titfgħu f'xi kantuniera. Jiena nduq iċ-ċereali fuq il-sieni. Jiena nduq dak is-sorbeli hemm fil-kċina. Jiena nxomm il-fjuri tal-ġnien. Sewwa, jiena nxomm imma r-riħa taraq tal-ġardinar. Jiena nara il-kuluri sbieħ tal-fjuri. Dan jara l-kuluri sbieħ, jien ma nara xejn, kellu bżonn nara xi darba l-Skartizza tnaddaf. Jiena nduq tuffi ħelu. Jiena nduq dik it-tiġiġa li bħalissa hemm tinxtewa fil-forn. Jiena nħoss il-ħaxix artab taħt saqajja. Jiena nħoss ukoll l-affarijiet li hawnhekk madwarna, kollox sabiħ u bellusi. Jien nisma' ż-żanżin tan-naħal, jiena qed nisma' lajjat fil-kċina. Jiena nxomm l-arja friska. Jien qed inxomm riħa ta' ħruq. Koka!